Matul is-sena li għaddiet kważi 10,000 ruħ li kienu għaddejjin minn xi saram f'ħajjithom talbu l-għajnuna fuq in-numru tat-telefon 1579, żieda ta' 40% fuq is-sena ta' qabel. Il-fatturi ewlenin, iż-żieda fl-ansjetà u d-depressjoni. Il-1579 huwa servizz offrut b'xejn u jgħin nies li jkunu qed jewdnu li jneħħu ħajjithom u oħrajn li jixtiequ jirreferu qarib, ħabib jew kollega li jkun jeħtieġ l-għajnuna. Il-professur Anton Grek spjega li l-helpline tal-1579 jingħata 24 sija kuljum minn psikologi. Dawk li jċemplu jistgħu jibqgħu anonimi u jingħataw appoġġ emozjonali. L-appuntament jingħata skont is-severità tal-każ. Fanati jiġi meqjus li dak li jkun għandu bżonn ċertu attenzjoni fi żmien 4 ġimgħat jarawh. Jekk imma mbagħad is-sitwazzjoni tkun tant tali li hemm bżonn attenzjoni immedjata, issir koordinament mal-emerġenza kemm ta' Malta jew Tgħawdex skont il-każ fejn hemm is-servizz ta' psikjatri 24 sija kuljum. Infatti l-bieraħ stess kellna 2 każijiet fejn ċemplu huma stess persuni tinqas minn 18-il sena talbu l-għajnuna huma stess u f'dawn iż-2 każijiet ġie kkoordinat li jmorru l-emerġenza biex tingħatalhom attenzjoni immedjata. Is-servizz mhux biss għal dawk li jfittxu l-għajnuna. Jekk xi ħadd tal-familja huwa nkwetat jew fuq ħabib fuq u jixtieq parir, jista' jċempel u jsaqsi dan min ikun naħa tat-telefon huma nies li ttrenjati fil-psikoloġija. U għax kulħadd b'xi salib u min m'għandux għandu domna, staqsejna għaliex bosta jikkontemplaw is-suwiċidju. Ħafna nies qed jgħixu ħajja li jisom il-ħin kollu qegħdin on the alert. U dik meta tkun għal żmien twil twassal għal tensjoni kbira. Żdied ukoll l-użu ta' sostanzi u kif nafu s-sostanzi inkluż il-kannabis jistgħu jżidu problemi ta' saħħa mentali. Il-medja qed tipproġetta dinja li mhix reali u kulħadd qed jippretendi li kulħadd qed jgħix dak il-livell. U kif nistgħu innaqsu l-ammont ta' ansjetà? Qabel kien hemm id-drawwa li darba f'sena tieħu holiday twila. Però dik ma sservejkx għal sena. Il-parir tiegħi hu li tieħu holidays osra b'mod frekwenti. Għax tant żdiet istress fil-ħajja li l-mumenti biex nerġgħu nġibu l-enerġija lura u irid ikun spiss. Saret drawwa li ħafna nies jieħdu x-xogħol id-dar. Rridu nagħmlu distinzjoni ċara bejn il-bniedem waqt il-ħin tax-xogħol u l-bniedem mhux waqt ħin tax-xogħol. Appella lil min iħaddem biex jassigura li l-ħaddiema jkollhom ħin biżżejjed biex jistrieħu. Saħaq li ħaddiema kuntenti fuq il-post tax-xogħol twassal għal kwalità ta' xogħol ogħla u aktar effiċjenza.